Maltin li jgħixu fl-Ingilterra se jkunu jistgħu jivvotaw fir-referendum dwar il-futur ta' Renju Unit fl-Unjoni Ewropea. Dan differenza minn ċittadini ta' pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea li wkoll jgħixu fir-Renju Unit. Dan riżultat tal-liġi li fassal il-Gvern Konservattiv li tippermetti li ċittadini tal-pajjiżi membri tal-Commonwealth jivvotaw f'dan ir-referendum li għandu jsir qabel tmiem is-sena 2017. Il-leġiżlazzjoni fuq min huwa eleġibbli li jivvota se tkun ippreżentata fil-Parlament Ingliż nhar il-Ħamis. Primarjament din se tkun qed tagħmilha ċara li r-regoli li japplikaw għall-elezzjoni ġenerali se jkunu japplikaw għar-referendum. Għalkemm mhumiex fil-Commonwealth l-Irlandiżi se jitħallew jivvotaw xorta waħda. Ingliżi li ilhom jgħixu barra l-pajjiż inqas minn 15-il sena wkoll se jkunu eleġibbli jivvotaw. Immigranti u persuni taħt 18-il sena mhux se jkunu qed jingħataw id-dritt li bil-vot tagħhom jiddeċiedu l-ġejjieni tar-Renju Unit. Il-Partit Konservattiv kien wiegħed l-elettorat qabel l-elezzjoni ġenerali li jekk ikun eletti sejaħ referendum fi żmien sentejn. Cameron wiegħed ukoll qabel dan ir-referendum ikun innegozja mill-ġdid ir-rabtiet tar-Renju Unit mal-Unjoni Ewropea u fil-jiem li ġejjin se jibda żjara f'diversi pajjiżi Ewropej biex jibbotta l-qudiem il-proposti tiegħu. Intant jidher li l-pjan ta' Cameron ta' kif għandu jsir ir-referendum għandu l-appoġġ tal-Partit Laburista Ingliż. Filwaqt li l-Partit Nazzjonali Skoċċiż se jipproponi li l-età tal-vot tinżel għal 16-il sena.